Is-sajf li għadda, Tina, Tuffieħa u Lina Lolipop marru ġurnata l-baħar. Tgħidx kemm ħadu gost? Din hi l-istorja tagħhom. Tina, Tuffieħa u Lina Lolipop marru ġurnata l-baħar. Qabdu l-basket tal-baħar u l-kappell tax-xemx u telqu biex jirkbu tal-linja. Wara vjaġġ qasir, waslu ħdejn il-baħar ikħal u sabiħ. Ġrew ġirja fuq ir-ramel u qabżu ġew l-baħar ferħanin. Wara ftit semgħu lil Brun u Barmil u Pullu Pala isejħulhom. Juhu, juhu, ejjew ilagħbu magħna il-logħba fittex it-teżor. Tina, Tuffieħa ħarġet iċċafċaf minn ġol ilma kollha enerġija u marret tiġri ħdejn sħaba. Imma Lina Lolipop kienet diġà għajjiet, intefet fuq ir-ramel u qagħdet tħares lejn sħaba ifittxu t-teżor. F'daqqa waħda Tina Tuffieħa għajtet sibta fil-waqt li għolliet stilla tal-baħar kulur id-deb. Tina Tuffieħa sabet it-teżor moħbi. Tina Tuffieħa kienet ir-rebbieħa. Tridu tkunu tafu s-sigriet ta' Tina Tuffieħa? Tina Tuffieħa dejjem ikollha ħafna enerġija biex tilab, hija tiekol 3 frottijiet kuljum. Mela tinsewx, kulu ħafna frott differenti kuljum. Għażlu frott minn kull kulur. Ċaw tfal!